Juanito Jimenez u Remzi Farrugia li għandhom 27 sena mill-Ħamrun u l-Belt rispettivament wieġbu mhux ħatja li serqu ġojjelli b'valur ta' madwar 60,000 euro minn residenza fi Swieqi. Jimenez kien akkużat ukoll li kienet isuq mingħajr liċenzja u polza tal-assigurazzjoni, kiser kundizzjonijiet imposti fuq minn 3 sentenzi preċedenti u kien riċediv. Fis-qarrija l-pulizija spjegat li l-ħallelin ħarbu minn fuq il-post tas-serqa b'van u aktar tard dik il-ġurnata ippruvaw ibieħu l-ġojjellerija f'ħanut. Minn hemmhekk skattat investigazzjoni fejn ġew elevati filmati tas-sigurtà li waslu għall-identifikazzjoni tal-imputati. L-avukati tad-difiża talbu għall-ħelsien mill-arrest iżda din it-talba ġiet miċħuda għax l-investigazzjoni għadha fi stadju bikri u wieħed mill-akkużati għandu fedina penali kolorita. Mario Bartolo ta' 47 sena minn Birzebbuġa wieġeb mhux ħati li kkawża ġrieħ ħfief fuq anzjan. Huwa kien akkużat ukoll li kellu l-ħsieb jikkaġuna feriti gravi iżda li ma seħħux, li għeddet lill-anzjan li kiser il-paċi pubblika u li ġar strument li jaqta' mingħajr permess. Il-Maġistrat Gabriella Vella ma tax il-ħelsien mill-arrest lil Bartolo u ordnat li jsirlu eżami psikjatriku. Tunezin ta' 18 sena wieġeb ħati li għamel użu minn dokumenti Taljani folozz meta prova jitlaq ma' titjira lejn Pisa biex jara l-ħabib tiegħu fl-Italja. Fil-qorti ħareġ li r-raġel xtara dawn id-dokumenti folozz mill-Marsa għal 600 euro. Il-qorti kkundannatu għal 6 xhur ħabs sospiżi għal sena għal fatt li jammetta fi stadju bikri u kkopera mal-pulizija. Salah Ċebo ta' 20 sena mill-Marok wieġeb ħati li kellu fil-possess tiegħu karta tal-identità u passaport Belġjani folozz. Ċebo kien arrestat ix-xatt tal-Belt qabel ma prova jaqbad katamaran lejn Pozzallo biex imur jara lill-oħtu li tinsab l-Italja u hija marida. Waqt l-investigazzjoni huwa ammetta wkoll li s-sena l-oħra kien ħarab miċ-ċentru f'Ħal Safi u għal dan weħel 6 xhur ħabs. Fil-qorti ħareġ li l-imputat ħallas 600 euro għad-dokumenti u kien iddisprat li jara lill-oħtu. Il-qorti kkundannatu 18-il xahar ħabs. Gabriel Ehizoki ta' 36 sena wieġeb ħati li kellu fil-possess tiegħu dokumenti folozz. Fil-qorti ngħat li l-akkużat kien diġà tella l-qorti fuq akkużi simili wara li prova jmur il-Ġermanja biex jara lill-ibnu u ta' dan weħel 6 xhur priġunerija. Din id-darba l-akkużat kien arrestat fl-ajruport hekk kif prova jitlaq ma' titjira li kienet se tieħdu Berlin permezz ta' dokumenti li xtara għal 475 euro mingħand persuna li ltaqa' magħha fl-Ambaxxata Taljana. Il-qorti kkundannatu 18-il xahar ħabs. Żewġ tirġiel ta' 23 sena mill-Eritrea wieġbu ħatja li jagħmlu użu minn passaporti awtentiċi iżda li ma kinux tagħhom biex jippruvaw isifru lejn Pisa fl-Italja. Iż-żgħażagħ li f'Malta ma kellhomx saqaf fuq rashom kienu arrestati fl-ajruport u fil-qorti ngħat li ħallsu 300 euro għal kull passaport lir raġel fil-Marsa. Huma kienu kkondannati 6 xhur ħabs kull wieħed.